Ir-riżultat fin-negattiv it-teddida ta' bomba li kien hemm il-bieraħ fil-Furjana u lid-dettalji dwarha ingħataw mis-sit netnews.com.mt. Kien il-ħabta ta' 8:00 fil-għaxija meta l-Pulizija talbet l-assistenza tal-Explosives Ordnance Disposal wara illi daħlet teddida ta' bomba qrib id-dapu tal-Pulizija u l-Kurja tal-Arċisqof. Il-membri tal-EFM mis-sezzjoni tal-isplussiv issejħu fil-post. It-tfittxija saret ukoll blajnuna tal-klieb iżda fortunatament ir-riżultat fin-negattiv.